L-eks segretarju ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Paolo Borċ Olivier u fost numru ta' avukati u prokuraturi legali li tjappellaw għal proċess inqas strett marbut maħruġ ta' permessi ta' xogħol għal persuni li ġejjin minn pajjiżi terzi. Fi stqarrija li ntbatet lil kmamar tal-aħbarijiet lokali ingħadd kif ċittadini ta' pajjiżi mhux mill-Unjoni Ewropea li applikaw għal permess ta' xogħol biex jaħdmu f'pajjiżna waqt li jkunu għadhom jgħixu barra tinħarġilhom ittra magħrufa bħala approval in principle. Din tkun valida għal 180 jum fejn f'dan il-perjodu tali-persuna iridu jippreżentaw lilhom infushom għand l-Aġenzija Identità biex ikunu jistgħu jiffinalizzaw il-proċess tal-permess tax-xogħol. Madankollu hawn ġie nnutat kif numru minn dawn il-persuni mhux jilħqu iżommu mal-perjodu ta' 180 jum biex jiġu f'pajjiżna għax mhumiex qed jirċievu il-viża tagħhom f'ħin adekwat mill-awtoritajiet tal-pajjiż fejn jgħixu. B'hekk tiskadi l-ittra tal-approval in principle. Fil-fatt dawn l-avukati bl-eks segretarju ġenerali ta' Gonzi PN wieħed minnhom qed jitolbu li l-politika adottata mill-Aġenzija Identità tinbidel għal waħda inqas stretta. Fi kliem ieħor biex jekk anke jiskadi il-perjodu ta' 180 jum li fih tkun tista' tiġi aċċettata l-ittra tal-approval in principle din tiġi aċċettata xorta waħda u bekk ikompli jiġi iffinalizzat il-proċess tal-permess tax-xogħol biex dawn il-persuni jibdew jaħdmu f'pajjiżna. Sa dan it-tant l-istess grupp bħalma għamel il-Gvern ukoll fl-aħħar jiem anke b'appelli mill-Prim Ministru Bertabella innifsu ikkundanna il-prattika li ċittadini ta' pajjiżi terzi jinġibu Malta taħt pretenzjonijiet foloz jew kwalunkwe forma ta' sfruttament. Fl-aħħar ġimgħat il-Gvern impenja ruħu li jindirizzaw qosma tax-xogħol b'numru ta' ħaddiema fihom aktar milli hemm bżonn. Fil-fatt ħabbar kif mhux se jibqgħu jiġu aċċettati applikazzjonijiet ġodda għal permessi tax-xogħol lil ħaddiema tal-white plates u bħala food couriers. Dan abbażi ta' reviżjoni estensiva tas-suq tax-xogħol, inkluża l-analiżi ta' reġistri tal-qatt u l-postijiet battala ta' min iħaddem mill-Aġenzija Jobs Plus. Minn barra hekk, il-Gvern introduċa u implementa liġi ġdida li tirregola l-aġenziji li jġibu l-ħaddiema barranin biex jaħdmu f'pajjiżna magħrufa bħala temping agencies. Liġi li permezz tagħha jista' jiġi assigurat li l-ħaddiema barranin ikunu f'xogħlijiet li hemm nuqqas ta' ħaddiema fihom fost oħrajn.